Fil-preżent huma 41 il-pazjenti li qed jistennew biex jingħataw kura l-kanċer tat-tajroid. Kawża ta' nuqqas ta' ppjanar min-naħa tal-Gvern fil-faċilitajiet preżenti fl-Isptar Boffa f'ġimgħa sħiħa jista' jingħata kura għal dan it-tip ta' kanċer pazjent wieħed biss. Li jfisser li bl-ammont ta' pazjenti li hemm bħalissa kull pazjent irid jistenna mill-anqas 40 ġimgħa bejn trattament u ieħor. Mistoqsi dwar din is-sitwazzjoni mid-deputat Laburista Anthony Agius De Celis, il-Ministru Joe Cassar ammetta li qed ikun hemm żieda fin-numru ta' pazjenti li jkollhom bżonn ta' dan it-trattament. Għalhekk skont il-Ministru Cassar qed isir xogħol biex jitjieb is-servizz biex in-numru ta' pazjenti li jingħataw il-kura minn pazjent wieħed fil-ġimgħa jiżdiedu għal 4. B'dal mod pazjent ikollu jistenna 10 ġimgħat bejn trattament u ieħor. Il-Ministru Cassar qal li x-xogħol li hemm bżonn li jsir huwa mistenni li jieħu xahar biss u jitlesta sa nofs Settembru. Quddiem dikjarazzjoni bħal din humu aktar il-mistoqsijiet dwar għaliex dax-xogħol li jinvolvi żmien daqshekk qasir ma sarx qabel bilan li jkunu salvati l-ħajjiet tal-pazjenti mill-quta. Fl-istess ħin il-Ministru tas-Saħħa żied li qed isiru arranġamenti sabiex pazjenti li għandhom bżonn din it-tip ta' kura għal kanċer tat-tajroid tkun tista' tingħatalhom barra minn Malta. Fuq medda ta' 10 snin bejn l-1998 u l-2008 kienu identifikati 270 każ ta' kanċer tat-tajroid. Fl-istess perjodu kaġun tal-istess kanċer mietu 64 persuna, 15 raġel u 31 mara. Meta jkun identifikat kmieni u trattat sew, hemm possibilità qawwija li pazjent b'kanċer tat-tajroid jibqa' ħaj. Fil-preżent il-Gvern qed jibni sptar tal-kanċer li sa issa fuqu nefaq 3 miljun euro kontra 33 miljun euro li nefaq fuq il-bini tal-Parlament il-ġdid.